it-temperatura qed tonqos beda ftit frisk u dan ifisser li l-baħar qed jalaqlu l-istaġun. Minkejja li jaf jidher sabiħ u ftit mewġ ħajrek tola miegħu jaf ikun perikolus. Jgħidu l-baħar iżaqqu radba u rasu jibsa u dan jistgħu jikkonfermaw żewġ nisa illi fi ġranet separati tantaw xortihom jinżlu jomu fil-mewġ u għoddew b'waħda. It-tnejn li huma kienu barranin, waħda Ingliża u l-oħra Taljana, u ġew mejjuna mill-ilma mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili b'dingis u vetturi kif irrakkonta Tony Pisani, uffiċjali ewlieni fih dan id-dipartiment. Illi fejn inti ma tarax nies tal-lokal qegħdin jomu, tinżilx toħmint. Jew tinżilx toħmint għax sinjal li hemm xi ħaġa ħażina. Qal li l-agħar ħaġa li jista' jagħmel bniedem li jkunu f'diffikultà fl-ilma huwa li jom lejn il-blat. Meta jkun il-mewġ dieħel lejn il-blat. Għax jista' il-mewġ jitfek mal-blat u sfortunatament tista' taħbad rasek u tintilef minn sensik. Allura dejjem kemm jista' jkun għandek tgħum mill-barra. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili huwa magħmul minn 270 membru u magħhom dalwaqt se jingħaqdu 60 oħra li bħalissa jinsabu fit-tieni ġimgħa tar-reklutaġġ. Kollox, ir-reklutaġġ idum 6 xhur fejn jingħata taħriġ intensiv ħafna. Aħna hawnhekk nippruvaw nissimulaw kemm jista' jkun l-oġġett kemm jista' jkun reali, biex aħna dejjem nagħlmuhom li hawnhekk jekk tmur xi ħaġa ħażina inti twaqqaf it-taħriġ. Fir-realtà hemm barra ma tkunx tista' twaffqu. Allura kemm nista' jkun aħna dejjem nisponuhom għall-oġġett kemm jista' jkun fir-realtà. Temm jgħid li x-xogħol tal-Protezzjoni Ċivili ma jistax jagħmlu persuna waħdu imma huwa sforz kollettiv ta' tim maqud.